Informazzjoni mogħtija turi li l-fdalijiet tas-sigaretti idumu 10 snin biex jiddiżintegraw fil-baħar. Dan minn barra l-ħsara li ssir mill-kimiċi fis-sigaretti fil-baħar. Dan intqal waqt tnedija ta' kampanja ambjentali mill-membru parlamentari Ewropew Miriam Dalli sabiex jitqajjem aktar għarfien dwar kif il-pubbliku jista' jħammeċ inqas l-ambjent. Fuq il-bajja tal-Għadira tqassmu numru ta' ashtrays li n-nies jistgħu jużaw sabiex ma jarmux sigaretti fil-bajjiet. L-ewro parlamentari Laburista saħqet li l-għażliet żgħar f'ħajjitna jikkontribwixxu lejn impatt kbir. Bħalissa qegħdin ninaqdu 50 persuna u NGOs differenti flimkien fi proġett bl-isem ta' Small Changes Big Impact fejn qegħdin noħorġu b'soluzzjonijiet li rridu naraw isiru għaliex nemmnu li b'affarijiet żgħar nistgħu nagħmlu bidla kbira. L-inizjattiva tal-lum hija parti minn dan il-proġett u permezz tagħha qegħdin inqassmu fost in-nies ashtrays li jistgħu jużaw meta jmorru l-baħar. Dan il-pass intlaqa minn għaqdiet mhux governattivi li qalbhom tħabba tal-ambjent. Bħala NGO aħna niffokaw fuq waste management u aħna nemmnu li proġetti bħal dawn jista' jkunu ta' ġid għall-ambjent u għalhekk qed nieħdu sehem f'dal proġett mal-MEP Miriam Dalli Small Changes Big Impact. Intant, id-direttur tad-Dipartiment tat-Tindif u tal-Manutenzjoni Raymond Tabone spjega li s-sena l-oħra inġabru 540 tonnellata ta' skart. Dawwa materjal li jdum ħafna snin biex jinħeles u jispiċċa darba l-dejjem u naħseb kieku jkollna tru il-kampanja l-kooperazzjoni tal-poplu kollu Malti, naħseb Malta u l-bajjiet tagħna jkunu aktar notfa.